Eżiż żgħażagħ tal-2018, jiena nejra għalikom, ejra pożittiva, ejra qaddisa. Nejra għalikom għax il-mezzi teknoloġiċi li għandkom fidejkom illum il-ġurnata huma bil-wisq superjuri għal dak li kellna jienu sħabi xi 20 sen ilu forsi meta konna noħolmu li nagħmlu xi film jew inkella forsi nirrekordjaw xi play. Dak iż-żmien laqas konna nimmaġinaw il-qawwa, il-kwalità li se joffrilek smartphone minn tal-lum, naħseb wara jekk imbagħad nitkellmu dwar il-kameras, dwar il-computers, software u hardware u l-equipment ieħor kollu li wieħed jista' juża biex iwassal il-messaġġ tiegħu lid-dinja iktar wiesa'. Ovvjament jekk l-għodda li għandna llum huma impressjonanti, daqshekk ieħor huma kbar l-isfidi u l-opportunitajiet li toffrilna id-dinja kontemporanja. Tafu daqsi, naħseb, il-bżonn l-għaġġ kbir li għandha id-dinja li tisma' il-messaġġ tal-verità, li tisma' il-messaġġ ta' fidi, ta' faraġġ, ta' kuraġġ li għamlilna Ġesu Kristu li waslinna permezz tal-Knisja tiegħu. Allura għalhekk nixtieq nirringrazzja lil True Light Catholic Media li ħolqu dan il-film Kontest Kattoliku għaż-żgħażagħ Maltin. Perswas li fostkom hemm ħafna li għandhom il-kapaċità, li għandhom it-talent, li għandhom anka il-ħolm biex iwasslu dan il-messaġġ ta' Ġesu lid-dinja tal-lum. U allura nħeġġiġkom, ibdew, uħolmu, iffilmjaw, editjaw, u mbagħad ibatulna s-submissions tagħkom u aħna ntukom ir-risposti tagħna. Grazzi.